Insellem l-semmija kollha ta' Radio Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna fuq il-YouTube ta' Dioċesi ta' Għawdex. Se nirrinxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Għawdex il-Qudiesa tal-lum il-ġimgħa it-3 ta' April. Nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjiru mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Qudiesa tal-lejla huwa l-Isqof George Buġejja. Fina mulejja li xtrifna id-dawla tiegħek bil-faraġ tal-qlub ħenna lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub Ħallasni xomulej fuq li modi Salħtiħa tawlidek dajfin Dafna midbajja taruna Sabiex nejxu għal dejjem Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Kun inġabru għal din l-Ewkaristija li flimkien se niċċelebraw illum jum għażiż ħafna għalina, il-jum li fih qed infakru il-dibatija ta' Marija flimkien ma' dik ta' Bina Ġesu. Iku kelma għal dawk li qed anke jsegwuna minn Tripli. We are celebrating this Mass, it's in Maltese, but today in Malta we celebrate the feast of Our Lady of Sorrows. We ask you to be with us in this celebration and also let us put ourselves all in union with the Blessed Mother, who is our Mother, who surely takes care of us. So let us prepare ourselves to celebrate these sacred mysteries. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. ħtijatijaj bl-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, fil-ħsieb moħbi tiegħek intrid tittemm il-passjoni ta' Kristu ibnek fil-membri tiegħu imġarbin minn niket tal-ħajja u mill-lem bla qis. Kif ridt li l-omm imnikta ta' ibnek tieqaf ħdejn is-salib tiegħu waqt li kien imut. Hekk għatililna wkoll bħala aħna dejjem nifqu maħutna fit-tiġrib tagħhom ħalli nuruhom imħabbitna u nkunu ta' faraġ għalihom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti. Jekk Alla umana min jista' jkun kontra tagħna u li janqas lill-Ibnu stess ma' ħafira imma taħ għalina l-koll kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu. Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jiġġustifikhom. Min se jikkundannahom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? it-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ,
il-era, it-tiġrib, ix-xabla. Bħalma hu miktub, minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna għal-mewt, jodduna bħal naċ għal-qatla. Imma f'dak kollu aħna aktar rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna, għax jiena żgur li la il-mewt u la il-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la iż-żmien ta' issa u la ta' li ġej, la s-setat, la l-oli u lanqas il-font u l-ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla għalina li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Salm responsorjali. Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt. Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi fortizza u ħellies tiegħi. Alla tiegħi sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa ta' salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Flimkien? Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt. Imwieġ tal-mewt ħakmuni, widien tal-biża werbruni, ħbula tal-imwieġ dawruni, xbiek tal-mewt inqaleb fuqi. Flimkien? Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt. Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt, tlabt lajnuna l-Alla tiegħi u sema leħni mit-tempju tiegħu f'widnejh waslet il-għajta tiegħi. Flimkien? Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt. Ġew fuqi f'sija ħażina iżda l-mulej waqaf miegħi. Ħariġni l-barra fil-wisa, ħerisni għax lili jħobbni. Flimkien? Fil-hemm tiegħi lill-mulej sejjaħt. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-Verġni Mqazza Marija, sultana tas-sema u sit id-dinja, kienet wifqa imbikkija ħdejn is-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien hemm wifqa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejja qal lill-ommu: Mara, hemm hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ekku din il-kelma li propju għada kemm waslitinna mill-Evanġelju ta' San Ġwan hija kelma ta' kuraġġ kbira lina llum. Ekku hija kelma għax fija Ġesu f'mument l-aktar importanti tal-ħajja tiegħu, il-mument l-aktar diffiċli, il-mument li fih qiegħed imsellab fuq salib, jagħtina propju lill-ommu biex tkun l-om tagħna. Ġesu għażel mument ta' tbatija biex għamel din l-għażla biex tagħna lill-ommu. Seta tajinna momenti oħra, f'momenti ta' ferħ, bħalma kien f'mument tal-tiġtakana jew momenti oħra li nsibu fil-Vanġelu, għalkemm huma ftit il-momenti fejn Marija waqt il-ministeru tiegħu tissemma. Però għażel dan il-moment ta' tbatija. U forsi wieħed jistaqsi għalfejn Ġesu jagħżel dan il-moment ta' tbatija biex f'dan il-moment jagħtina lill-ommu bħala l-om tagħna. Għax jaf li aħna persuni li għandna bżonn meta ngħaddu minn momenti diffiċli lil xi ħadd fuq min inserħu. Għandna bżonn persuna bħalma hija l-persuna ta' Marija, l-om ta' Ġesu, l-om tagħna, fuq min inserħu rasna, dik l-ispalla tal-imħabba, dik l-ispalla li lesta tismana, dik l-ispalla li tieħu ħsiebna. Ekku Ġesu jagħżel propju dan il-moment qabel ma jtemm il-kelma kollox hu mitmum. Kollox hu mitmum u jirħi lilu nnifsu fih dan il-missier, fl-imħabba tal-missier. Ekku hawn hi ommok, hawn hu ibnek. Ġwan jirrappreżenta lilna l-koll. U Marija hija dik li lesta tismana,
nistgħu nserħu rasna fuqha. L-imħabba tagħna hija l-imħabba li f'Marija ssib il-milja tagħha. Qegħdin fis-santwarju niċċelebraw din il-qudisa tal-Madonna ta' Pinu. Ekku hawnhekk hawn ukoll stedina sejħa ta' ejja li l-Madonna permezz ta' Carmine Grima għamlet lil Carmine Grima imma li tagħmilha lilna wkoll. Kelma li tinsab anke miktuba fuq li kwadru titolari hawnhekk fuq il-pavaljun. Ejja l-istedina ta' ejja Marija li qed tagħmel lilna l-koll. Nistgħu immorru għandha. Marija qed tistennina u tgħidilna ejja għandi għax jiena inwassalkom għand Ġesu. Ekku jfakkarna anke dik il-kelma li Ġesu jgħid fil-Vanġelu. Ejja għandi intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. U Marija hija dik li għandha nistgħu nistrieħu. Bi għandha nistgħu immorru bil-tbatijiet tagħna, bil-ferħ tagħna, bil-niket tagħna, bil-tensjonijiet tagħna, bl-ejja tagħna. U għandna iċ-ċertezza li hi se tismana, se tieħu ħsiebna u se tenna. Ekku din hija l-kelma ta' kuraġġ li toħroġ minn mument diffiċli anke ta' tbatija tad-duluri ta' Marija. Marija, l-om ta' Ġesu, l-om tiegħi, l-om tiegħek, l-om tagħna l-koll li tistedinna u tgħidilna ejjew għandi. Tibżawx minni, fitxu lili. Ejjew jiena lesta nismakom u nwassalkom għand ibni Ġesu. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Jana sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir bil-glorja tal-ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej ilqa l-offerti ta' din il-familja tiegħek u ibdilhom fis-sagrament tal-fidwa tal-bniedem. F'dan is-sagrament tal-fidwa ħdejn l-artal tas-salib kienet imsieħba bil-qawwa kollha tagħha ta' qalbna il-Verġni Marija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħu mlej il-mulej. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int fl-erf tal-providenza tiegħek rid li ibnek tkun wifqa ħdejn is-salib u hekk ittemm ixbijat tal-imoddi u tagħti xhieda ġdida ta' ħajja. Hemm ħdejn is-salib il-Verġni Marija tiddi bħala leva l-ġdida biex kif kienet mara li tat sema fid-dnub hekk tkun mara wkoll li tagħti sema ħalli jkollna il-ħajja. Hemm ħdejn is-salib laqed bimħabba tagħhom lil bnedmin imxerda li bil-mewt ta' Kristu kienu reġgħu inġabru flimkien u hekk temmet il-misteru tal-om ta' Sion. Hemm ħdejn is-salib kienet ġbija tal-Knisja l-arusa ta' Kristu, il-Knisja li hija u tikkontempla l-om Verġni qalbina iżżomm sħiħa il-kelma li tat lill-arusa tagħha l-ambeżza mit-teddid u lanqas infarka mill-persekuzzjonijiet. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli waqt li b'ferħ infaħruk u intennulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewiet.
imbierek minn ġej f'isem il-mulej Osanna filori ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti jelajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jint, o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-mewt u l-qawmen tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, miegħi mingħajr ma jistoli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Umtalla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien issa nitolbu it-talba li Ġesu il-mulej jallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li inti trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennarina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennarina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din jitqarbina mill-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Iżda ħnija tiegħek tkun għalija l-ħarsin fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub ta' dinja. Ħen jindawk li ma mistidna għal din l-ikla tiegħu. Mulej ma jistoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
ġisem ta' Kristu, iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. سناتيكم كمان دام الجديد لتحبوا الله وللشولشين من دان يعرفوكم للقولين تومتين يكتبوا الله كيف بيتكم Arbina ta' xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Just a small word to those who are following us from our community back in Tripoli. This Mass that we have celebrated, as I said in the beginning of this Eucharist, was a Mass in which we celebrated the feast of Our Lady in her particular moment under the cross of our Lord Jesus Christ, that particular moment when Jesus gave his mother as our mother. This is your beloved Son, this is your mother. We thank the Lord for remembering us in this particular moment when He chose to give us a mother. Not just a mother, but His own mother. A mother to whom we can go, to whom we can put our preoccupations, to whom we can express our needs, knowing that she is the one that is capable of listening to what we are asking and taking our intentions to her Son, promising that she will take care of us. So in these moments of difficulty, when all of us are passing because of the circumstances we are living, because of this virus, most of us and most of you are also blocked in their houses, closed in their houses. Remember that you are not alone, that you have a mother that is listening to you, that is capable of taking your fears, taking your preoccupations. Pray to her. Remember that she is with you as I am with you, even though I am here in Malta because airports and planes are not functioning. Still, I am with you. I am there in my prayers with you. Remember that you are not alone. We are together in this, and as a community, we have to understand that we are in the hands of the Lord finally. Remember to pray. Do not forget to pray. Prayer is important. Pray to our Lord. Pray to Our Lady. Remember that she is your mother there waiting for you. God bless you. Nitolbu.
Issa li tqarbilna bir-ran tas-salvazzjoni, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex l-Ispiritu Paraklitu jimla l-Knisja tiegħek u jissawwab bil-kotra fuq il-ġnus kollha. Għax dan kiseb Kristu l-Qassis il-kbir tagħna bis-sakrifiċċju tas-salib, waqt li ommu kienet imsieħba bil-passjoni tiegħu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Ekku fit-tmiem dil quddisa issa ser naqraw litra lil poplu Talla mibgħuta mill-Isqof Mario Grek, amministratur apostoliku għal Għawdex. Eżiż, illum il-ħarsa tagħna tistrieħ fuq ix-xbija tad-duluri. Marija hija ddolorata għax refet ftit mis-salib ta' bina. Bħalma Marija ma kenix taf tibqa' gallerija quddiem it-tbatija ta' Ġesu, hekk ukoll aħna ma nistgħux nibqgħu indifferenti quddiem il-passjoni li għaddej minnha l-bniedem minħabba l-imxija tal-COVID-19. Xieraq li għad-duluri nerfgħu ftit mill-pejs ta' bħalissa. Quddiem din l-emerġenza dinjija u nazzjonali, aħna grati lill-awtoritajiet ċivili li qed jiddedikaw riżorsi umani u finanzjarji u qed jieħdu miżuri biex kemm jista' jkun irrażnu l-mixja u jfejqu lil min ittieħed. Għal dan il-għan in-nazzjon fetaħ is-senduq għalina. Missju minn dan is-sens ta' nazzjon immiktar u aktar mill-karità nisranija, imsaħħaħ mill-eżempju ta' xi żgħażagħ li qaluli li jekk f'dan il-mument hekk diffiċli għal kulħadd taf b'xi ħadd li huwa veru bil-bżonn ejdinna u lesti li ngħinu malajr u kemm finanzjarjament u kemm f'affarijiet oħrajn, wara li smajt il-parir favorevoli ta' saċerdoti, nagħmel appell biex bħala Knisja f'din il-Gżira Awċija indaħlu jdejna fil-vbud u nagħmlu offerta ġeneruża biex nixtru ventilator li nagħtuh lill-awtoritajiet tas-saħħa ħalli jpoġġuh għas-servizz tal-pazjenti Awċin. Qed nieħdu din l-inizjattiva biex nagħtu l-appoġġ tagħna lill-awtoritajiet tas-saħħa li qed jagħmlu minn kollox biex jisalvaw il-ħajjiet. Hemm min jaħseb li l-Istat għandu bir bla qiegħ, dan mhuwiex minnu. Kif jgħid il-qawl, tieħu bla matrott is-sart ħodd. B'dan il-ġest ta' solidarjetà ma' dawk li huma f'riskju, aħna li normalment nirċievu ħafna mill-Istat, f'dil qagħda daqshekk prekarja u delikata, nixtiequ nagħtu din l-offerta simbolika. Konvinti li jekk intaffu ftit mill-ispiża enormi li qed issir fil-qasam tas-saħħa, l-Istat ikollu aktar xi qassam foqsma soċjali oħra. L-ossiġenu li permess ta' dan l-istrument ser jingħata lill-pazjent iqisuh kemm jingħata lil Kristu. Niftakru li kien Kristu innifsu li qalilna, ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirtakom is-saltna li tħejjita għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħud majtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżżuruni. Ma dan wieħed jista' jżid, kont marit fis-sodda qed nifga u bl-istrument li tajtuni qed nerġa' nieħu n-nifs. Sa minn meta faqqet din l-imxija, aħna s-saċerdoti provajna natukom in-nifs billi weżinnikom bit-talb u farraġnikom bil-kelma talla. Illum nixtieq letteralment ngħin lil min qed jingħatalu n-nifs jimla il-pulmuni bin-nifs. Għalhekk nagħmel sejħa lis-saċerdoti tad-djoċesi tagħna biex nimpenjaw ruħna li kull wieħed minna jagħmel kontribuzzjoni ta' mhux inqas minn €100 f'dan il-fond biex jinxtara ventilator li huwa stmat li jiswa madwar €50,000. Nitlob lil kappillani, ir-retturi, lill-kunventi u lill-iskejjel tal-Knisja f'Għawdex u lill-laqdiet reliġjużi
biex mill-kaxxa komuni tagħhom jagħmlu l-istess. Nappella lill-insara jkunu ġenerużi u jagħtu sehmhom f'din l-inizjattiva. Kulħadd skont il-qistiegħu. Min jiflaħ ftit jagħti ftit, min jiflaħ ħafna jagħti ħafna. Din il-kriżi tista' tfaqqarna materjalment, ma mhux ser jirnexxielna tfaqqarna mill-imħabba. Ftit jiem oħra ser inkunu fil-ġimgħa mqazza. Jiem li fihom niftakru li Jallek ħab lid-dinja li tgħallibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Minkejja li dawn huma żminijiet ta' ħafna inċertezzi, ħan nirreċiprokaw dil-imħabba billi nuru ftit imħabba mal-proxmu tagħna. Bl-interċessjoni ta' Marija Dolorata nitlob fuqkom il-barka kotrana talla. Moti llum il-ġimgħa 3 ta' April tas-sena 2020 festa tad-Duluri. Mario Grek, amministratur apostoliku ta' Għawdex.